Il-baruni kelli sparu. Kimmin kien, kultant nixtieq li ma fallix fil-mira tiegħu. Li dik xbejba, is-segretarja, jew is-sieħba tal-avukat. Xiġrek jirriżulta li qiem nisla minnu. Jew xi fattri tal-ilma. Tal-ilma? Ilma ġdid. Ilma San Bernard. Rvija kbar, ma jistax ikun inkompli ngħixek. Irridni niżżewġu. Inti biss tħobbni, Rodolfo, inti biss tħobbni. Għax ma tlabnix. Għalis sraqli. Għaċċaħħadkom minn xi ħaġa jien. Rid tixtri dajsa metlekx le. Xtrajitu din il-villa, ġibtuni għaw, u ġej ta' volja kontra x-xewqa tiegħi. Għalis sraqt li Bert.